Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει η κυρία Μίτσι για 1,5 λεπτό. Sir President, Sir Commissario, fi diskors tiegħu fil-Kamra, dusija tiegħu l-Papa għalhekk, mhux aċċettabbli li miljuni ta' nies imutu bil-ġuħ waqt li aħna narmu tant ikel minn fuq l-imwejjed tagħna. M'għandi l-ebda dubju li kulħadd jaqbel mal-sqarrija bħal din, imma x'se nagħmlu biex da ma jsirx. 2 biljuni nies fid-dinja ibatu minn ġuħ moħbi. Miljuni ta' tfal ibatu minn ġuħ estrem li wassal għall-mewt. Aktar minn qatt qabel rridu nkunu konxi li hemm bżonn issir xi ħaġa fuq skala globali biex it-tfal ikollhom mhux biss ikel biżejjed imma dieta bbilanċjata. Hemm ukoll nies qal li qed ibatu l-ġuħ bil-konsegwenzi korroħu permanenti li dan iġi fuq trabi tagħhom. Għalhekk irridu niffokaw ukoll fuq dawn in-nisa u fuq trabi, speċjalment fl-ewwel 1000 ġurnata fejn iżvilupp tagħhom hu tant kruċjali. Waħda mis-soluzzjoni tal-din hi l-edukazzjoni. L-edukazzjoni tagħti potenzjal ta' xogħol u tkabbir ekonomiku importanti biex jirribatt il-ġuħ u l-faqar, biex ikun hemm żvilupp sostenibbli u titjib fil-qagħda soċjali. It-tagħlim fuq l-ikel u nutrizzjoni għandu jkun parti integrali mill-edukazzjoni formali biex bekk inkabru ġenerazzjoni b'saħħitha li kapaċi tgħix b'mod dinjitus, investiment da' sens u investiment fil-futur. Investiment f'nies li kapaċi jsibu xogħol biex jgħixu huma u jgħixu l-familji tagħhom. U għalhekk nixtieq nistaqsi lill-Kummissjoni x'pjani hemm biex ngħinu lill-pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw biex nedukaw lin-nisa u t-tfal biex bekk jħarbu min-nassa qarrieda tal-ġuħ u tal-faqar. Grazie. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει για 1 λεπτό η κυρία Μπεσέρα Βαστερετσέα. Gracias, señor presidente. Muchísimas gracias, señora McEwan, por su excelente documento. Hablar de malnutrición infantil ha dejado de ser privativo de los países en desarrollo. Las cifras de pobreza infantil en países grandes, en países europeos como el mío, España, provocan vergüenza y escándalo.